Meta wieħed ikun se jixtri xi kelb jew qattus li jkun pur ta' sikwit jistaqsi għal pedigree imma għal xiex tal-li ċertifikat u importanti. Dwar dan tkellimna mad-direttur tal-Animal Welfare Joseph John Vella waqt it-tnedija tar-regolamenti l-ġodda li se jibdew jipprojbixxu iż-żamma u tnissil ta' klieb tar-razzett żbulli li ma jkunux puri. Dokument ta' pedigree huwa dokument li jkun maħruġ minn Kennel Club li huwa rikonoxxut b'mod uffiċjali. U dan id-dokument ikun juri id-discendenza tal-kelb. Ġifieri dan ikun qed juri min huma l-omm u l-missier tal-kelb li huma wkoll puri bil-pedigree u jasal għal numru ta' ġenerazzjonijiet. Dan id-dokument ikollu dettalji bħal kelb, ir-razza tiegħu, l-isem is-sit, l-isem il-breeder minn kien, ikollu wkoll id-dokument in-numru tal-mikroċippa li jidentifikaħ, ikollu wkoll il-kulur tal-kowt tiegħu. Minn barra jekk numru ta' Kennel Clubs fil-pajjiż saħansitra jesiġu li jsiru testijiet tad-DNA biex ikun hemm aktar informazzjoni dwar il-purità tal-kelb. Da fil-waqt li jingħataw taħriġ sa minn età żgħira biex il-kelb jiffamiljarizza ruħu mal-ambjent ta' kuljum. Mbagħad għandek training fuq numru ta' xhur biex jobdil comments, biex imur iktar tajjeb man-namali oħra, biex ikun jaf kif imur man-nies biex ikun ukoll anke l-ambjent mdorri f'ambjenti differenti, per eżempju toħorġu dawra jekk jisma' ħorn ta' karozza mhux ħajbda jimbaħ, fimt? Ġifieri jagħtu wkoll meta inti għandek il-Kennel Clubs involuti għandek assikurazzjoni li hija ferm ikbar. Lilin mill-pedigrees li jikkonfermaw li l-annimali kun wieħed pur l-Animal Welfare tħossib ukoll inizjattiva ta' tiswija b'xejn għal diversi annimali. Din l-inizjattiva bdiet sena ilu għal ta' testa triq fejn diġà sewwew mal-4,000 qattus. Din is-sena l-inizjattiva ġiet estiża wkoll għal numru ta' klieb fosthom dawk li jkunu f'żoni rurali bħal irtsiet u LEE. U barra minn hekk għal persuni privati li għandhom kelb li bħala tip huwa magħruf bħala bully breed, ġifieri nitkellmu fuq din l-20 razza li identifikajna fil-liġi u wkoll il-crosses tagħhom. Wieħed jista' jagħmel appuntament u jsewwi l-kelb. Ovvjament meta kelb ħajkun imsewwi hemm iktar il-kelb ħajkalma wkoll. It-tiswija tal-klieb marbuta wkoll ma' benefiċċji ta' saħħa fosthom ma jiġu evitati ċerti tipi ta' kanċer, tumuri u mart jew imġiba relatati ma' tnissil.